il-parir huwa dejjem niċċekkjaw taħt l-idejn u 37.5 jew il-fuq degree Celsius qed ngħidu sendi huwa deni. Dejjem importanti tar minn fejn ikun ġej id-deni. Għax inutli tikkontrolla d-deni u jkun hemm xi infection serja għaddejja u għademmek. Jekk it-tfal ikollhom ħajta deni ma jkunu qed jilabu, jixorbu, jisom ikunu jagħmlu affarijiet normali, m'hemmx għalfejn bil-fors intuhom il-kalpol pereżempju, babies taħt il-3 xhur biktar ikollhom id-deni, dak il-każ importanti ħafna li jmorru dirt l-isptar. Nilqakom għal-episodju ieħor ta' Kelmiet ma' Bambinelli. Illum għandna magħna lil Dr. Michelle Boffa li hija tabiba li qed tispeċjalizza fuq it-tfal fil-pedjatrija. Grazzi Michelle tal laqajt l-istedina tiegħi u ġejja tkellimna hawnhekk fuq dan il-podcast. Illum ħan iddiskutu żewġ suġġetti differenti, forsi ftit relatati għax fuħet minnhom ikun hemm f'dak li ħan iddiskutu fl-ewwel parti ta' dal-episodju, għax dal-episodju ħajkun maqsum fit-tnejn. U fl-ewwel parti ħan iddiskutu id-deni li naħseb xi ħaġa li tista' tgħid kull tarbija tesperjenza b'xi mod jew ieħor f'ħajjitha. U mbagħad fit-tieni parti ħan iddiskutu il-hand foot and mouth disease li bħalissa tidher li edha komuni mhux ħażin. Mela, ħanibdew l-ewwel parti tad-deni. Tajdilna ftit qisu x'inhu d-deni u forsi xi kawża li t-tfal jesperjenzaw id-deni? Ħaġa grazzi ta' din l-istadina. Id-deni qisu definizzjoni tiegħu huwa meta jkun hemm temperatura ta' aktar minn 37.5 meta mkejjel taħt l-idejn. Okay. Ġifieri qed ngħid hekk speċifikament għax importanti li nagħmluha ċara li t-temperatura idealment dejjem tkejjel taħt l-idejn. Għax qabel kienu eżempju jżidu jnaqsu skont fejn jekux fil-ħal jew fil-patata. U kienet tikkrea hekk ħafna konfużjoni, taħwit, u dak li jkun qisu kien jitfixkal ħafna x'inhu dan mhux deni, allura issa biex l-affarijiet ikunu sempliċi, ċari, ħadd ma jitfixkel, dejjem il-parir huwa dejjem niċċekkjaw taħt l-idejn u 37.5 jew il-fuq degree Celsius qed ngħidu sendi huwa deni. Tajjeb, ifhem fil-verità taħt l-idejn naħseb hija l-iżjed post sempliċi. Eżatt. U l-iżjed post li tfal ħajoqogħdu biex tagħmilhom it-temperatura għax fil-ħal jaf jippruvaw jibsqu għal barra. U ovvjament fil-patata imsieken diġà tkun nafsa ta' qalb li tittamilhom is-suppożitorju jekk ma jkunux qed jaċċettaw il-mistura, let alone li taħdilhom it-temperatura. Min trid iżommhom naqra biex tiċċekkjalhom taħt idejhom, imma u hija ma naħseb compared eżatt ma' postijiet oħrajn hija iżjed faċli u reliable u ma tix nażaħħom ukoll għax ġast kemm tinżenna għall-flok u daqshekk. Aw il-thermometers dawk li tiskenja l-moħħ. Jiena personali naqra xettika fuqhom, ma nafx tgħidilna inti bħala tabiba. L-istess, ifhem, huma ma tantx huma reliable, ġifieri konna nies li minn moħħhom jibda jaqra mod hawnhekk, ċaqalqu ftit jaqra mod ieħor. Okay. U mhumiex mod reliable kif tiċċekkja għad-deni. Għax huma nimmaġina peress li m'intix qed miżdiret mal-ġilda. Jista' jkun li tuk xi idea. Ovvjament, meta tkun fi żmien il-COVID kienu jużawhom ħafna, ħabba li ma kienx hemm kuntatt dirett, ġifieri tifhem għalfejn kienu jintużaw, imma issa in this day and age mhumiex mod reliable kif tiċċekkja għat-temperatura. Fil-fatt ivarjaw ħafna readings jekk tiċċekkja, ġi sekondi wara terġa' tiċċekkja, ma terġa' tiċċekkja biha mhux daqshekk reliable. Xi dejjem taħt l-idej, 37.5 il fuq u u xorta malaj jaqraw. Eżatt, digitali malaj jaqraw. 10 seconds. Eżatt. U l-oħrajn fil-verità nqataw kważi, ma kien hemm żmien li kienu bil-Mercury. Eżatt. Amma llum il-ġurnata huma xorta Mercury free, però ovvjament id-digital huma ħafna iktar easy to use, id-doqlok u lesta. Mela, id-deni huwa ħanejdu hekk jekk ma jkunx ikkontrollat huwa xi daqsxejn perikolus u xek. Iktar mill-li perikolus, beżza ħafna l-nies, naħseb. Jiena jbeżżani għavolja għandi background ta' medicina. U essaċ id-deni huwa jisu parti mill-rispons tal-ġisem biex jiġġieled kontra l-infections jew whatever inflammazzjoni li tkun għaddejja fil-ġisem. Ġifieri għandu benefiċċji huwa hemm għal raġuni huwa ftit bżonn już, sintendi meta jkun hemm deni għoli kollu l-implikazzjonijiet tiegħu, ġifieri iktar pereżempju jekk ikun hemm ftit-deni baxx, jaf li jkun bżonn już biex tiġġieled kontra dik l-infection. All right.
Issa iktar milli perikolus per se, id-deni mhux se jkollu effetti ħżiena. Imma jekk ikun hemm tfal li jkollhom deni soltu denjoli, per mhux bil-fors jaf ħabba fid-deni ikunu eżempju irritabbli, ikunu jisom mhux interessati fl-affarijiet li jkunu qed jagħmlu normali, u dawk l-affarijiet jistgħu jkunu naqra jisom jinkwetawhom il-ġenituri bir-raġun. Ma deni per se mhuwiex perikolus, imma iktar perikolus minn xi ikun qed jikkawża d-deni. Jekk ovvjament hemm xi infection, pereżempju għaddejja li tikkawża d-deni, tara x'inhi u titratta. Żgur, għax tajjeb ngħidu li d-deni ħafna drabi joħroġ meta jkun hemm infection. Eżatt, hemm raġunijiet oħrajn għalfejn jistaħroġ id-deni ma' maġġor parti tat-tfal li jkollhom id-deni għax ikollhom xi ta' infection, jew xi virus jew bakterja. Dawk jisom l-iktar affarijiet komuni. L-iktar komuni, u forsi meta jkun hemm teething ma' xorta mhux id-deni kbir. Mhuwiex bit-teething ħafna nies għandhom din misconception li jikkawża d-deni, imma aħna bħala tobba qatt ma ngħidu isma' id-deni kien ħabba teething. Is-soltu dejjem ikun hemm xi ħaġa oħra li tkun għaddejja li tkun qed tikkawża d-deni. Jiena mill-esperjenza tiegħi bħala teething meta jitla' nofti d-deni jkun very very mild li dak it-tip. Mhux se jkollhom deni. 37.7 pereżempju, ġifieri qed ngħidu borderline. Li mbagħad jekk jibqa' jola ngħid orrejt mela hemm xi ħaġa oħra. Eżatt, xi jista' jkun qed jikkawża. Hemm xi virus jew infection ovvjament on top of it. Meta jkun pereżempju senna tkun vera vera short lived il-ħaġa. Ħanejtek, jekk tkun ġeja mit-teething short lived. Meta ngħidu deni qed ngħidu għal reading li jkun konsistenti, ġifieri li jibqa' hemm kind of, so jekk immarka ftit u mbagħad niżel forsi ta' min terġa' tiċċekkja forsi mhux vera kien hemm. Jista' jkun ukoll. Hemm xi temperatura tad-deni jew pereżempju età li għandna nirreferu mill-ewwel il-ġenituri bit-tfal l-isptar? Mela, il-babies storja separata se nitkellmu fuqhom ukoll. Imma normalment il-ġenituri ngħidulhom biex huma jieħdu t-tfal tagħhom l-isptar jekk huma inkwetati, il-ġenituri jkun jaf meta jkun hemm xi ħaġa ħażina. Mhux tas-soltu. Eżatt. Jew inkella, pereżempju, jekk it-tfal ikollhom id-deni, jekk it-tfal ikollhom id-deni u jkollhom xi ħaġa ovvja minn fejn jkun ġej id-deni u jkun kollox under control u jkunu bejn l-episodji tad-deni jkunu qed jilagħbu, jkunu qed jixxorbu, jisu l-affarijiet tas-soltu, that's okay. And ovvjament ċerta jagħmlu tajjeb li jmorru għand tabib biex jaraw tiphom fejn jkun ġej id-deni. Ma jekk eżempju jibqgħu numru ta' jiem bid-deni, speċjalment jekk idumu iktar minn dawk il-3 jiem jisu jew 5 jiem. U ma jkunx hemm x'imkien ċar minn fejn jkun ġej id-deni, jew pereżempju jekk bejn l-episodji tad-deni jkunu mhux qed jirritornaw għan-normali. Jew jekk ikun hemm xi sintomi oħrajn semma jkunux qed jixorbu, inaqsu fil-pipi, jkollhom in-nifs jaġġel, jiġifieri qisu l-istampa kollha f'salt. U li semmejt tal-babies, baby story differenti, għax meta l-babies taħt il-3 xhur biktar jkollhom id-deni, dak il-każ importanti ħafna li jmorru dirt l-isptar. Mill-ewwel, ġifieri malli tarbija ġiet immarkata bid-deni. Eżatt, meta jkunu taħt il-3 xhur importanti. Idealment l-isptar l-ewwel mhux pereżempju f'xi private pediatric. Might as well, għax xort ħajbatuhom l-isptar. Ħajbatek l-isptar. So might as well ma titlifx minu tmur mill-ewwel hemmhekk. Naħseb hemm xi emerġenza tal-pedjatrija. Eżatt. Ir-raġuni għax meta l-babies ikunu daqshekk żgħar, is-sintomi ma jkunux daqshekk ċari. Jekk pereżempju infections oħrajn jistgħu jkunu serji, pereżempju affarijiet bħala l-ħarsqat meningitis, ċertu infections fid-dem, fil-pipi, forsi f'tifel jew tifla ikbar ikollhom is-sintomi li jkunu naqra iktar speċifiċi fil-babies iż-żgħar, jaf ma jkunx hemm dawk is-sintomi jkun hemm deni biss. Jiġifieri meta jkollna babies daqshekk żgħar, importanti li jmorru l-isptar, u mbagħad jinvestom xi ħadd u jekk jara li vera jkun hemm deni, iżommhom l-isptar jsirulhom it-testijiet. Ġifieri t-testijiet għalhekk isiru għax is-sintomi jkunu iktar ġeneriċi. Allura ikunu iktar ġeneriċi u t-tfal ta' dik l-età jkunu iktar at risk biex laqtu xi infections serji, speċjalment dawk li jkunu għadhom ma bdewx il-vaccines. Kont ħanajdlek taħt ix-xarejn il-vaccines ma jkunux għadhom għadhom. Taħt il-3 xhur, imma speċjalment taħt ix-xarejn. Żgur. U qed insemmu l-vaccines, il-vaccine huma wkoll xi ħaġa li tista' tikkawża d-deni. L-istess deni short lived din id-darba, mhux deni li ħajb għaddej għal 3 ijiem. Mod speċjali hemm waħda l-Bexsero tħobb ittella d-deni. Imma wkoll jista' jkun id-deni ġej. Il-maġġoranza tal-vaccines jistgħu jikkawżaw id-deni.
Mhux bil-fors. L-istess, ġifieri jekk naraw li d-dan jibqa' jippersisti without an explanation, huwa importanti dak li jkun jieħu l-tifel jew it-tifla tiegħu għand tabib biex jinvestigaħ. Li semmejna l-vaccines. Tagħmel sens illi mallaħa l-vaccine intih pereżempju suppositorju jew kuċċarina kalpol jew għandi nistenna l-vaccine tal-abdini. M'hemmx jisu right or wrong, hija preferenza ta' dak li jkun. Tista' imma importanti jekk ħatati xi ħaġa d-deni xorta tibqa' jekk ħatati eżempju xi kuċċarina kalpol mal-vaccine, xorta importanti li wara jisek iż-żomma jneħ fuq u biex tara. Ma there isn't a right or wrong, però teknikament jekk it-tfal taħt il-3 xhur ikollhom id-deni anke jekk ikunu ħadu l-vaccine xorta huwa importanti li imur l-isptar. Għax ġieli jkollna tfal li eżempju jitlallhom id-deni kombinazzjoni jkunu għadhom kif ħadu vaccine. Nagħmluhom it-testijiet u nsibu li jkun hemm eżempju infection fil-pipi. Mhux ħaġa mhijiex xi ħaġa mhux komuni, ġifieri ġieli. Istrina, all right, illallu. Jiena kelli l-impressjoni li pereżempju jkunu ħadu vaccine, it's okay għax ħadu l-vaccine, imma l-lallu. Meta jkunu taħt il-3 xhur xorta huwa importanti li they go to hospital, get seen u jsiru test. U għax taħt 3 xhur fil-verità il-mediċina. Fil-fatt ikollna ħafna babies, fortunatament ikollhom bżonn joqogħdu ftit jiem l-isptar għax imbagħad waqt li jiġu l-emerġenza u nagħmluhom it-testijiet insomma ikollhom bżonn joqogħdu l-isptar. U eventwalment jirriżulta ma jkun xejn, imma jkun hemm oħrajn li jirriżulta jkollhom infections. So importanti. Issa, dan japplek ovvjament tal-tfal over 3 months, u speċjalment li jkunu jafu diġà mill-pedjatra x'doża jridu, jew forsi mingħand l-ispiżjar jew mant it-tabib tal-familja x'doża jridu jagħtu lit-tfal. X'jistgħu jagħmlu? Mhux bil-fors mediċina biss. Il-ġenituri jekk sabu id-deni l-tfal forsi sakemm imorru għand il-pedjatra jgħidu sabulhom id-deni filgħodu, l-pedjatra għandu appuntament wara nofsinhar. Ħalluhom bid-deni, jistennew jarhom it-tabib jew jistgħu jagħmlu xi ħaġa d-dar biex jibdew jgħinu tfal. Mela, once li jkunu sabu d-deni jistgħu jibdew jikkontrollawh, però hemm fissazzjoni li bil-fors jkun hemm ħajta żgħira deni bil-fors tagħti xi ħaġa li mhijiex dejjem korretta għax kif għadna aħna huwa parti mir-rispons tal-ġisem biex jiġġieled kontra l-infections. Għax aħna ngħidu l-iktar komuni l-infections. Jiġifieri, jekk it-tfal ikollhom ħajta deni ma jkunu qed jilagħbu, jixorbu, qishom ikunu jagħmlu affarijiet normali, m'hemmx għalfejn bil-fors intuhom il-kalpol per eżempju. Imma jekk it-tfal ikunu jidhru li jkunu mdejqin, ma tantx ikunu qishom iridu jixorbu, ma jkunx interessati. Eżatt. Ma jagħmlux id-daily routine tagħhom. F'dak il-każ huwa importanti li nagħtu affarijiet għad-deni. Issa, waħda mill-affarijiet mhux mediċina tajjeb li nippuxjaw u kunu ċerti jkunu qed jixorbu għax dak huwa importanti għax meta jkollhom id-deni tfal jitilfu l-ilma ħabba li jkunu qed jerqu. U tu jgħin meta jkunu qishom hydrated sew it-tfal ħajjejn biex nżommu t-temperatura kemm jista' jkun qisu check. Eżatt. So dik waħda. Mbagħad hemm il-mediċini u mediċini hemm tnejn l-iktar komuni li jingħataw id-deni. So ovvjament ikun hemm xi sitwazzjonijiet fej forsi ma jkunux appropriate għal dik it-tifel jew tifla jkollhom xi kondizzjonijiet, imma mbagħad ovvjament dak ikunu jridu jaraw mat-tabib tagħhom. Dejjem jiċċekkjaw eżatt. Ma in ġenerali hemm tnejn li huma il-paracetamol ġifieri bħal kalpol u l-ibuprofen tipo bħal Nurofen. Nurofen, eżatt. U qisu s-soltu l-first line nagħtu l-paracetamol u jekk ma jkunx biżżejjed mbagħad nagħtu l-ibuprofen. Imma jekk ħanatu is-second line l-ibuprofen importanti iktar u iktar li jkunu qed jixorbu sew it-tfal għax inkella jista' jkollu naqra effetti ħżiena fuq il-kliewi. Ma mens jkunu qed jixorbu sew dawk huma qishom treatments. Tajjeb ħafna tajjeb. Semmejna ħajta deni. Sewwa. Meta ngħidu ħajta deni, jiena niftakar fl-antik meta konna nużaw il-Fahrenheit kienu jgħidu 99 ħajta deni. Iktar minn 100 deni ta' żiemel eżempju. 101 deni ta' żiemel għaddu. Issa, ma tantx għadhom jintużaw daw it-termin illum il-ġurnata, għax ovvjament ukoll qed nużaw iktar id-degrees Celsius għalkemm hawn min ikun irida bil-99 u l-100, ħafna nies saru iktar komdi bil-degrees Celsius. Isu, meta jitqies li huwa deni baxħa ħalli iktar minn ngħidu deni ħafif? Ara, naqra mistoqsija triki għax fil-verità il-numru tat-temperatura mhux bil-fors jirrifletti xi jkun għaddej, tara kollox ma kollox. Tara anke t-tifel jew it-tifla kif tiġi pruha. U l-istorja kollha kif inhi. Imma ġeneralment jisu minn 38 l-isfel
jitqis bħala deni baxx, u 38 il-fuq, dejjem fuq 37.5, u minn 38 il-fuq, deni iktar oli. Imma tieħu l-picture kollha f'salt. U meta ġili kien hemm deni ta' 40. Ġili kun hemm anke iktar. Jiena darba tifel telalu 39.9 u qatt ma rajtek u tgħix kemm il-panic jgħid u beda jixxejkja ħafna. Dak normali li jixxejkja. So ġieli meta jkollhom id-deni jkollhom chills and rigers jgħidulhom biex jkunu kien beżani dak il-ħin naf li fil-verità is-sintomi ta' aċċessjonijiet jew fits forsi kif jafuhom in-nies huma differenti, imma dak il-ħin tieħu qata' imma l-importanti dak il-ħin tara li qed tipprova tkellmu tara li tikellmek lura biex inti kif semmejt inti. Hemmhekk ikunu babies dak inżgħir, ngħidu kien inqas minn wan. Jien dak il-ħin xi rajtu jxejk jaqbad bir-raġel qed lubha bil-piġama ħamorru l-isptar. Għaddejt nibża ħajti ħfiet. Għandek raġun. U meta għalkemm ħanejtek jiena għandi ftit background, xorta meta jkunu tiegħi moħħi jaqaf blank. Ma nibqax naħseb ngħid aħjar immur. Però meta jkunu shaking ħabba d-deni xi kultant diffiċli, xi kultant laqqas aħna fis-sens meta narawhom l-isptar ma nkunu ċerti 100% ikun hemm naqra overlap u ma tkunx rajta inti stess mill-istorja xi kultant naqra diffiċli biex tkun taf. U ġieli eżempju nagħmlu investigazzjonijiet tal-deċessjonijiet u mbagħad tipo isu worst case scenario kind of. Imma inti jekk għandek tifel jew tifla li jkun qed jitriqed ħabba d-deni, jekk huwa tifel kbir tipprova tkellmu tara jekk ma jkellmekx lura. Imma jekk huwa baby tkun qed tara jsu jekk huwa jagħmel xi contact. Eżatt jagħmel xi contact ikux qed jirrispondi għal leħnek jekk hux out of it, kind of very broadly speaking. Però jkun hemm xi dubju ovvjament dejjem importanti li biex jisseraħ moħħok. Jiena kien billej so kont battu mort l-emerġenza ovvjament miskin bejn riqed, bejda. U jekk ikun baby iktar u iktar fimt. U huma l-aċċessjonijiet huma xi ftit jew ishom relatati mad-deni jew. Eżatt. Hemm aċċessjonijiet li m'għandhomx jaqsmu mad-deni. Eżatt. Imma mbagħad l-aċċessjonijiet tad-deni li ishom l-iktar komuni bej 2 to 6 years hekk. U dawk jiġru mhux ġast għax ikun hemm deni, ġifieri għalhekk l-ewwel semmejtlek m'għandniex nagħtu daqshekk każ tan-numru tad-deni. Ma jiġrux għax bil-forsi kollok deni ta' 40 jew għax kollok deni ta' 39, imma jiġru ħabba jkun hemm bidla malajr fit-temperatura tal-moħħ. Ġifieri ġieli jkun aċċessjonijiet tad-deni u d-deni ikun baxx ġieli tiġri. Istra ġifieri mhux bil-forsi rid ikun pereżempju jaqbes 39 naf ikun 38.2. Jista' jkun tiġri ħabba rapid shift in temperature. Eżatt. Ġifieri as such m'hemm xejn qabel ma tkun ġrat l-ewwel waħda li tista' tagħmel biex tipprevenija. Imma mhix isa proven ma tfal li għandhom tendenza x'imbagħad meta jkun hemm xi ħadd li jkollu aċċessjoni tad-deni jista' jkun li jerġa' jkollhom fil-futur. Mhux bil-fors, mhux kollha. Ġieli jkun hemm min ikollu waħda u daqshekk. Ġieli jkun hemm min ikollu tendenza. Timmonitorja aktar meta jkun hemm id-deni naħseb. Eżatt, imma s-soltu ngħidulhom lill-ġenituri li jkollhom tfal li ġieli tagħthom waħda bid-deni meta jaraw li ma jirfilħux jimmonitorjaw sew id-deni u jtuhom l-affarijiet tad-deni regolari. Mhijiex proven, ġifieri ikun hemm min jgħid ġust immonitorja ma tagħti xejn mbagħad tara kind of. Imma hija ħaġa li forsi tista' tiġri, però jekk dak li jkun qatt ma kellu aċċessjoni tad-deni m'hemm xejn li tista' tagħmel biex tipprevenija. U kif ħajindunaw il-ġenituri li t-tifel jew it-tifla jista' jkun li qed jesperjenza aċċessjoni tad-deni? So li semmejna l-ewwel ġifieri li ma jkunx hemm responsiveness. Eżatt. Mela normalment ikun hemm xi tip ta' shaking. Mhux bil-fors, hemm tipijiet oħrajn ta' ċessjonijiet li qed jiċċassaw, imma l-iktar jew jagħmlu ċertu movimenti strambi, imma l-iktar komuni relatata mad-deni jkunu shaking movements. Ikunu hekk ishom naqra b'saħħithom u ma jkunux qed jirrispondu lill-ġenituri tagħhom. Eżatt. Normalment idumu ftit sekondi jew ftit minuti. Mbagħad wara, ġifieri once li tgħaddi l-aċċessjoni, ikunu riqdin iktar mis-soltu, jkunu għajjinin jagħmlu dik il-kwarta 20 minuta jisom mħedlin. Eżatt. Issa, jekk tifel jew jekk xi ħadd ikollu aċċessjoni tad-deni l-ewwel darba, importanti li xorta jittieħed l-isptar. Għax
ovvjament irridu jisirulu xi testijiet biex jaraw li kollox sew. U meta tkun l-ewwel darba, normalment iżommuhom l-isptar, jagħmluhom observation biex jaraw li mhux se jerġa' jtuhom, imma mbagħad jispjegawlhom il-ġenituri x'għandhom jagħmlu jekk terġa' tiġri. Kasi terġa' tiġri. Tkun li tiġri. Alright, okay. U mbagħad dawn jibqgħu batu bihom jew eventually jaf joħorġu minnha. Normalment jisu between 2 to 6 years. Okay. Jista' jkun ftit iżgħar, jista' jkun ftit ikbar, imma ġeneralment meta jkun aċċessjonijiet tad-deni jikbru minnhom. Joħorġu minnhom. Imma jkun hemm xi tfal li eżempju eventwalment joħorġulhom l-aċċessjonijiet mhux relatati mad-deni, imma x'huma jkollhom tendenza. Ġifieri jistgħu jkunu two separate things, imma l-iktar komuni, ġifieri l-aċċessjonijiet tad-deni sempliċi biex ngħidu hekk, joħorġu minnhom imbagħad meta jikbru. Tant l-aħjar. Issa bħala apparti li intom il-mediċina, dejjem nistgħu ngħinuhom pereżempju nilbsuhom ftit ħwejjeġ, forsi xi banju fietel, issa di tkun naqa' diffiċli fix-xitwa. Aħna, għara, daw l-affarijiet jisom mux daqsek proven, l-iktar importanti just they don't overdress them. Okay. Jistilbsu comfortable clothes. All right. Il-tepid sponging li semmejt inti li xalabom eżempju bl-ilma li kun fietel. Mhuwiex se jagħmel ħsara, ma fl-istess ħin mhuwiex proven li jnaqqas id-deni. Xikultant tkun naqra comforting ukoll, ġifieri. Memx ħsara, sakemm ma tagħmluhomx bil-makiesa, imma essaċ. U ġi essaċ mhux isu treatment li ħajniżżel id-deni. Jiena li żjed pereżempju jekk it-tifel qed jikpi. U ngħid mela m'hemmx tagħmel ħajkolli naħslu b'naqar il-masħun. Mhux ħana nkun qed nagħmel ħsara jekk naħslu bil-masħun u kollu d-deni. U qed intiħ il-mediċina dejjem. Le, il-masħun iż normali, xi mhux 37 degrees ngħidlu jiena li jkun komdu għat-tfal. Mhux se taffettwa. Għax nara jgħidlek naħslu bil-kiesa fil-verità iktar għarax. Okay. Anka ġismu l-immune system eżatt ħatkun naqra. All right, good to know mela. Di xaġa kienu jgħidu għal-antiki jisu kiesa u hekk. U l-ilma tagħmel effett ikun x'kiesa, ikun sħun li jxorbu. Importanti li jxorbu. Importanti li jxorbu. L-importanti li jżommu ruħom hydrated. Eżatt. Tajjeb ħafna. Mina naħseb illi bħala d-deni. ħaġa oħra ħanejt. Mela. Semmejnijata l-ewwel imma ġust importanti. Fil nitkellmu ħafna fuq id-deni, imma dejjem importanti tar minn fejn jkun ġej id-deni. Għax inutli tikkontrolla d-deni u jkun hemm xi infection se jgħaddejja. U għademmek. Ġifieri dak li jkun jikkontrolla d-deni imma at some point early on, importanti li jinvestaħ tabib, ħalli jaraw mi fej jkun ġej id-deni, sekemm huma mhumiex konvinti eżempju jgħidu isma' ovvja għandu riħ u forsi jixtiequ jistennew, fair enough. Imma fis-sitwazzjonijiet l-oħrajn importanti tkun tara minn fejn ikun ġej id-deni. Żgur, għaliex meta jkun hemm infection treat, antibiotics qed tkun ikkawżata bil-bakterja. Eżatt. Il-maġġor parti ta' infections huma viral. Il-maġġor parti ta' infections m'għandhomx bżonn antibiotics. Imma jekk ikun hemm dawk l-infections li jkunu kkawżati minn bakterja, mbagħad dawk ikunu jiġu trattati b'antibiotics. Eżatt. U tinduna x'ħafna drabi jdumu jġibdu iktar. Jew inkella jgħaddilhom u mbagħad jerġgħu. Normalment jekk xi ħadd ikollu d-deni ma jkollu sintomi ċari tar-riħ, ma jkunx baby, għadna jekk ikun baby ta' 3 xhur, anke jekk ikollu sintomi ċari, tieħdu l-isptar. Ġifieri jekk ikun hemm xi ħaġa ovvja u d-deni swat jinżel bil-affarijiet li tieħed deni in between ikun tajjeb qed jixrob hemm xi affarijiet oħrajn qed jinkwetaw. Dak il-każ jistgħu jimmaneġġjaw id-dar normali. Ikku kien hemm affarijiet oħrajn iktar worrying, irid jarhom jew tabib jew jekk huma iktar inkwetati. Eżatt, speċjalment jekk it-tfal qegħdin mitluqin. Ħalli għandna normalment meta forsi jkunu ma jifilħux. L-importanti li meta jgħaddi d-deni jirritornaw għan-normali, ġifieri jekk jgħaddi d-deni u jkun għadhom mitluqin jew il-behavior ma tkunx. Alright, ġifieri jekk pereżempju ħadu l-kalpol. Iċċekja lilhom it-temperatura u ġiet normali. Eżatt. You would expect li l-behavior bej wieħed u ieħor. Ovvjament ħajkun qed jilagħbu ftit inqas mis-soltu għax. U jaf jiklu inqas mis-soltu wkoll. Eżatt. U rigward l-ikel, I mean normali jkun ma filħux ma jeklux it-tfal, importanti li jkun qed jixorbu. Fil-verità anke aħna l-kbar, ġifieri meta tkun ma nifilħux, forsi ma jkunux ftit nagħmlu l-activities kollha li jkollna f'moħħna, naqsu ftit l-aptit, ġifieri it's very normal. At the end of the day, il-gut feeling imma tal-ġenituri is-soltu huwa korrett, ġifieri jekk huma inkwetati li this is out of the norm, tipo. F'dak il-każ mela they need to seek further help.
Għax jifhem il-ġenitur naħseb huma li żjed nies. Eżatt, għax huma jkunu jafu l-itfal għax ikunu magħhom il-ħin kollu, ġifieri jafu l-behavior normalment tat-tifel jew it-tifla tagħhom kif tkun, ġifieri meta tarhom mitluqin. Dotejt, all right. Issa, l-aħħar ħaġa li forsi tajb insemmuha jiena ġieli tal-light charts ukoll tad-doses tal-paracetamol ibuprofen. Imma ġieli jkun hemm min isaqsi jekk tistax toħodhom flimkien, forsi tikkonferma naqra inti ġieli jkunu jisimgħu mant it-tabiba wkoll li l-ibuprofen u l-paracetamol jistgħu jittieħdu anke huma ġiex affarijiet differenti. Differenti, il-first line dejjem paracetamol kif għadna, imma ġieli jkun hemm bżonn li jittieħdu t-tnejn li huma biex innaqsu d-deni. U żgur. U ġieli jkun hemm bżonn li jingħataw flimkien. Ġieli eżempju jagħtuhom in between dozajk biex jisu t-cover ġurnata sħiħa, imma jistgħu jingħataw flimkien ukoll. L-importanti l-ibuprofen li tkun qed tixrob kif għadna l-ewwel. Eżatt, ħabba l-biċċa xogħol tal-kliwi. Jiġifieri jekk pereżempju it-tifla tajta il-kalpol. U jinnaf, per eżempju, normalment tistenna sija satejn, eżatt, alright, biex tara jekk niżilx u jekk ma niżilx ħanati f'dak il-każ il-Nurofen. Mbagħad mill-ewwel doza tal-paracetamol ħanħalli 4 sigħat jew 6. Jew 6 sigħat għax imbagħad ġurnata ma tistax tagħti iktar xi normalment. Minn 4 doses. U ta' Nurofen dik qiegħda every 6 to 8 hours. Every 8 hours, eżatt. Imma not more than 3 doses. Għalhekk. So biex inħalluhom ishom spread out. U ħaġa oħra li ma semmejniex imma din hija qisu general knowledge. Meta jkollhom deni another thing to look out for, rashes, issa. Eżatt, iwa, xa importanti fil-verità. Ħafna rashes li jkollhom it-tfal li jkollhom id-deni huma assolutament xejn ta' inkwiet, jkunu relatati ma' viruses, imma jkun hemm xi rashes li tipprova ġebbet il-ġilda u ma jitilqux jibqgħu hekk jidhru. Dak il-każ importanti li jarhom tabib. Għalli jaraw jekk humiex rash inkwetanti. Jista' jkun jirrifletti xi ħaġa iktar serja. Għax ħafna drabi meta jkun rash tad-deni dak il-ponot irqaq ħomor x'inħata fas il-ġilda. Jitilqu ma jerġgħu jiġu. U mbagħad x'intitlaq ħadd terġa' tarhom jeħmaru bil-mod. Tajjeb, alright. U ġieli jgħidulhom ukoll u tuża xi riga biex tkun tista' tara sew. Iħta tazza. Jew fil-verità jekk ikollok tifel jew tifla jgħidu ma tantx ħajħalluk. Ejja ma biex forsi jekk hawn biex it-tfal naqrik ikun ħafna tabet ikun ma jifilħux kollha mid-den ikunu aktar mellow it-tfal. Jiġifieri jafaħalluk tuża xi riga biex tara jekk x'intafas il-ponot jitilqux. Tajjeb. Dak meta ikun hemm suspetti ta' xi meningitis għax dan huwa rjexxu li meta ma jitlaqx ħafna jista' jkun li jkun meningitis. Ma dak l-inkwiet, xfir dak ir-raġuni għalfej trid tara. Dak isir xi test partikolari jew tal-massins ta' tad-daru. Iwa, imma skont mela, għal-meningitis jisiru testijiet bħal-madna tal-babies, ġifiri jisiru testijiet biex niċċekjaw jekk hemmx evidence ta' meningitis u jingħata treatment. Meta ikun ħareġ ir-raxxek mhux dejjem ikun safe biex tagħmel it-test tal-ilma tad-dar. All right, okay. Skont f'liema stat ikun jew tkun it-tifla. Okay. Għax meta jkun hemm dak it-tip ta' rash jirrefletti qisu l-infection li jkun fid-demm ukoll. L-istess infection għal meningitis, naqra komplikata biex nispjega. Imma meta nkun qed nissuspettaw li jkun hemm meningitis, imma ma jkunx hemm xi raġuni oħrajn li ħabba fija ma tkunx tagħmel it-test tad-dar, iva dak huwa t-test li jkun irid isir. All right. Jiena li żjed li semmejta din għax ovvjament meta speċjalment ikun hemm it-trabi taħt 3 xhur, dan it-test naħseb kważi dejjem isir meta jkun hemm id-denju. Eżatt, issa meta jkun hemm it-trabi taħt 3 xhur, jekk ikunu eżempju 3 xhur nieqes ftit u jkollhom xi ħaġa vera ovvja ġieli ma nagħmlux it-testijiet kollha. Xorta nżommu l-isptar, nimmonitorjaw, nagħmlu ftit testijiet ikun normali ġust nimmonitorjaw. Imma jekk eżempju ikunu qed jinkwetawna x'ikunu irritabbli jew speċjalment jekk ikunu anke xarejn u inqas isiru t-testijiet kollha, jekk trid niddiskutu x'inhuma. Nistgħu nsemmuhom biex il-ġenituri ħosshom informati u forsi kif taqbad tgħid mhux jimlew moħħhom x'ngħidlu ma doffi ħajamlula ta' dara, mela ma doffi x'għandha t-tifla. It's part of the normal routine test dejjem ngħidilhom li jsiru taħt ix-xarejn pereżempju. Taħt il-3 xhur fil-maġġor parti nieħduhom kollha. Ġieli jkun hemm xi eċċessjonijiet, imma maġġor parti nieħduhom ovvjament min ikun qed jinvesta lit-tifel jew tifla
huma jieħdu il-final decision. Ma il-package is-sortu nagħmluh kollu. Tajjeb. U jinvolvi jittieħdu xi blood tests. Okay. Jittieħed sample tal-pipi u sample tal-pipi normalment neħduh b'catheter ġifieri jkollna pipe tal-plastik. Daħluh u nħorġuh u nieħdu samples. Jittieħed X-ray ta' sider biex naraw chest infections. Jittieħdu swabs mill-imnieħer biex jittestjaw għal-viruses. Tajjeb. U jittieħed test tal-ilma tad-dar li da jkun jinvolvi labra rqiqa. Okay. Daħħala nżommu l-baby f'pożizzjoni partikolari, daħħal din-labra, tieħu il-containers eżatt bis-samples tal-ilma tad-dar, toħroġ il-labra, nisprejjaw xi ħaġa biex jitalaq sew il-ġilda, nagħmlu stick u daqshekk. U dik l-istorja. U mbagħad once li nkun għamilna dawk it-testijiet nibdew antibiotics għax aħna f'dil-età kif għadna is-sintomi jkunu vagi, allura aħna jsu dejjem worst case scenario u nittrattaw bl-antibiotics f'dan il-każijiet. Ġifieri meta jkunu taħt it-3 xhur kważi dejjem tibdew xi tip ta' antibiotics. Jekk nagħmlu dawn it-testijiet kollha, ġifieri għandna suspett li jista' jkun ħabba l-età iva jingħataw l-antibiotics. Qabel joħroġ ir-riżultat, tibdew isu bħala preventative treatment. Eżatt, imbagħad once li jibdew joħorġu r-riżultati, jekk ikun hemm xi ħaġa mhux normali, tittejler jgħisu trattament għal dik il-ħaġa. Jekk joħroġ kollox normali, mbagħad jitwaqfu bil-mod once li jibdew joħorġu r-riżultati. Tajjeb. Grazzi ħafna, jiena naħseb illi tajtna ħafna informazzjoni għad-dini. Illi ħatkun ta' gwida għal-ġenituri mod speċjali ta' dawk ta' taħt 3 xhur. Għaliex hija xi ħaġa kif taqbattejt, naħseb li tqajjem panik li ikun speċjalment tarbija ta' taħt 3 xhur li forsi ma stax tagħtiha l-mediċini kollha, jekk speċjalment ma jkunux ħadu l-vaccine, tajjeb insemmu wkoll li il-meningitis peress semmejni għadha l-aħħar. Ħafna mill-varjanti li jikkawżaw il-meningitis it-tfal huma prevenuti għax jieħdu l-vaccines. Jiġifieri hija importanti ħafna wkoll li l-ġenituri jimxu mal-iskema tal-vaccinations ħalli ovvjament nevitaw dawn il-mart serji l-qudiem fit-tfal.